L-Ispirtu Santu eżistijaj huwa l-għajn ta' kull tiġdid fil-Knisja, huwa l-għajn ta' kull tiġdid fil-ħajja personali tagħna, kemm fil-ħajja tat-talb tagħna, fil-ħajja tal-ministeru tagħna, s-saċerdoti reliġjużi, l-għajn ta' tiġdid tal-ħajja miż-żewġa, l-għajn ta' tiġdid tal-ħajja reliġjuża, l-għajn ta' tiġdid tal-parroċċja, tad-dioċesi, tal-Knisja. L-Ispirtu Santu eżistijaj huwa hu illi jġedded kollox. U allura għandna bżonn maħbubin tiegħi nifhmu aktar il-persuna u l-rwol tal-Ispirtu Santu fil-ħajja tagħna. Hekk tant drabi aħna fit-Trinità Qaddisa niffokaw fuq il-persuna ta' Ġesu u dan ċertament huwa permezz ta' Ġesu li aħna għandna triq għal il-missier. Kristu nnifsu jgħidilna dan, imma triq tal-Ġesu minnu. Aħna forsi bħala nsara u nsara kattoliċi mill-ewwel ngħidu hija l-Madonna li toħodna Ġesu. U ċertament din hija vera, però għandna bżonn din infissruha daqsxejn b'mod tajjeb. Dak li joħodna Ġesu hija l-Ispirtu Santu, il-Knisja u Marija. Meċ Marija l-Knisja u l-Ispirtu, ma huwa l-Ispirtu u l-Knisja u Marija. Huwa l-Ispirtu Santu profondament illi faqda ma' Marija li hija ġbija tal-Knisja illi wasluna għal persuna ta' Ġesu. Għaliex hija t-Trinità Qaddisa, il-missier li benu l-Ispirtu Qaddis, illi kull persuna toħodna għandhom. Ġesu joħodna għand il-missier, il-missier ridna mmorru għandu billi jiġbidna lej Ġesu, Ġesu jagħtina l-Ispirtu, l-Ispirtu joħodna għand Kristu, Kristu joħodna għand il-missier jagħtina l-Ispirtu. Din ir-relazzjoni eżistija tant profonda li aħna niċċelebraw fil-liturġija, fil-ħajja tat-talb, fil-ħajja spiritwali sieħa tagħna. Għandna bżonn noħduha b'serjetà kbira. L-Ispirtu Santu eżistija xi drabi wieħed mill-iżbalji illi aħna nagħmlu fil-mixja ta' fidi tagħna illi l-affarijiet importanti tal-fidi tagħna nagħmluhom devozzjoni. Issa li inti jkollok devozzjoni li jiddem ta' Kristu, devozzjoni l-Ewkaristija, devozzjoni li l-pjagi, li l-Via Sacra, li Ġesu Kurċifiss, ċertament m'hemm xejn ħażin. Però importanti nifhmu x'inhu l-iskop tad-devozzjonijiet. Huwa li jgħinuna ngħixu il-misteru ta' Ġesu, idaħluna fil-kontemplazzjoni tal-misteru ta' Kristu biex ninaqdu ma' dak li qegħdin nikkontemplaw, biex nitbidlu f'dak li qed nikkontemplaw. Mela aħna id-devozzjoni kollha rwasluna dil-laqda sieħa ma' Ġesu. Noqgħdu attenti li ma nagħmlux mill-Ispirtu Santu wkoll devozzjoni f'sens li ngħidu xi talba. Għax tant drabi jeżisti id-devozzjoni tagħna nirriduċuha mal ħaġa mekkanika, ngħid dik it-talba, ngħid dik il-Via Sagra, ngħid dak ir-Rużarju, ma li ngħid dik il-ħaġa ma niħtlux fil-profond. L-Ispirtu Santu eżisti ma nagħmluhx devozzjoni. L-Ispirtu Santu huwa l-iskop ta' dak kollu li aħna nagħmlu fil-ħajja nisranija. San Serafin ta' Sarov, Qaddis Ortodoss, jgħid huwa l-għan tal-ħajja nisranija huwa li nirċievu l-Ispirtu Santu. F'kelma waħda kull ma nagħmlu aħna bħala nsara huwa biex nirċievu l-Ispirtu Qaddis. Ħalli ngħixu maqudin ma' Alla Trinità. Nitolbu biex nirċievu l-Ispirtu Santu. Fis-sagramenti kollha aħna nirċievu l-Ispirtu Santu. U meta naqraw il-kelma ta' Alla aħna nirċievu l-Ispirtu Santu. Biex nurikom eżistijaj l-importanza tal-rwol tal-Ispirtu Santu fil-ħajja tagħna, nixtieq nitlaq minn Ġesu. Hekk ħanaddu dawra mal-Vanġeli eżistijaj mat-Testament il-Ġdid u ħanaraw ir-relazzjoni bejn l-Ispirtu Santu u Ġesu. Dan biex iwassalna wkoll u mbagħad biex naraw Ġesu x'qalinna dwar l-Ispirtu Santu u l-qudiem naraw ir-relazzjoni tal-Ispirtu Santu magħna personali u fil-Knisja. Hekk biex ngħidlek dawn ħajkunu 3 taqsimiet prinċipali ta' dawn il-katekeżijiet fejn aħna nistgħu neħtlu iktar fil-profond
ħalli narfu minnu l-Ispirtu Qaddis biex inħalluh iġeddidna u jġedded il-Knisja. Ejjew neħtlu mela bil-mod il-mod fil-ħajja ta' Ġesu, it-tieni persuna ta' Trinità li bentalla li jsir laħam, jsir bniedem. Naraw li mill-bidu net fl-inkarnazzjoni l-Ispirtu Santu għandu rol importanti fit-tnissil ta' Ġesu. Ħnaqraw 3 siltiet mill-Iskrittura. L-ewwel waħda mill-Vanġelu skont San Luqa, kapitlu 1, minn verus 34 u 35. Jidinnek. Iżda Marija qalet l-Anġlu, għallok għandna t-taħdida bejn il-Madonna u l-Anġlu Gabriel. Kif ikun dan la darba ma narafx raġel? Wieġeb l-Anġlu qalilha, l-Ispirtu Santu jiġi fuqek u l-qawwa tal-għoli tixħet id-del tagħha fuqek u għalhekk dak li jitwilet minnek ikun qaddis u jissejjaħ Binalla. F'San Mattew, kapitlu 1, vers 18, meta qed jagħtina il-ġenealoġija mela l-arblu tar-razza ta' Ġesu, San Mattew jidilnek. It-tnissil ta' Ġesu l-Messija sarek. Ommu Marija, wara li tarset ma' Giuseppi qabel ma marri joqogħdu flimkien, saretom bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Imbagħad ftit wara San Mattew kapitlu 1 vers 20 sa 21 għandna dialogu bejn l-Anġlu u San Giuseppe. L-Evanġelista jgħidilnek, meta kien għadu qiegħed jaħsibha der li Anġlu tal-mulej fil-ħolm qallu, Giuseppe bin David, xejn la tibża tieħu għandek il-martek Marija. Għax dak li tnissel fiha ġej mill-Ispirtu Santu. I se jkollha iben u inti semmih Ġesu għax hu jsalva l-poplu tiegħu minn nubietu. Mela l-Vanġelu ta' Mattew u l-Vanġelu ta' Luqa eżistijej, it-tnejn li huma jagħmlulna ħafna b'mod ċar li Ġesu jitnisser bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Xi jfisser dan fil-konkret? Ifisser illi il-ġisem fiżiku ta' Ġesu jitnisser mill-Ispirtu Qaddis u mill-Omna Marija. U għall-Ispirtu Santu li joħloq il-ġisem fiżiku ta' Ġesu. Huwa hu li jinżel f'Marija u jwettaq dan il-miraklu ġewwa fiha. Immaġinaw il-persuna għażiża tal-Ispirtu Santu Ġesu. X'intimità hemm bejniethom. Ġesu li jitnissel mill-Ispirtu Santu u minn Marija. Aħna forsi faċilment naraw ir-relazzjoni bejn Ġesu u l-Madonna. U aħna bħala Kattoliċi dina nagħtu ħafna enfasi u importanza u nagħmlu sew. Ħutna il-Protestanti, per eżempju, illi kif nafu ma tantx jagħmlu enfasi fuq il-Madonna, jagħmlu iktar enfasi fuq l-Ispirtu Santu, mo speċjali l-Protestanti Pentekostali, jagħmlu iktar enfasi fuq ir-relazzjoni bejn Ġesu u l-Ispirtu Santu. Għaliex qed nagħmel din id-differenza biex inqabblu le? Imma naħseb għax qegħdin fi żmien fejn fi spirtu ta' umiltà irridu inħarsu lejn xulxin aħna l-insara Kattoliċi u l-insara Pentekostali għandna bżonn inħarsu lejn xulxin nintaqgħu flimkien. U dan huwa mument fejn fl-inkarnazzjoni nistgħu naraw dawn iż-żewġ aspetti, allura waħda ma teskludix l-oħra. Ġesu fil-mument tal-inkarnazzjoni għandu relazzjoni mal-Madonna li aħna nfasizzajniha ħafna, u Ġesu għandu relazzjoni mal-Ispirtu Santu. Aħna forsi rridu nkunu onesti u sinċiri ma tantx enfasizzajna dan il-punt, dan l-aspett, u għandna bżonn nenfasizzawh. Irridu naraw dill-intimità li hemm bejn Ġesu u bejn l-Ispirtu. Ġesu jitnissel mill-Ispirtu Santu. Dak il-ġisem ta' Kristu illi jingħata lina anke fl-Ewkaristija eżistijej, nerġu naraw li tiġri l-istess ħaġa. Fl-Ewkaristija ħafna drabi aħna nenfasizzaw il-kliem tas-saċerdot, għax is-saċerdot anke meta xi ħadd qassis il-qassis jekk ngħidu xi grazzi għandu għall-kliem tiegħu Ġesu jinżel fuq l-artal, ngħidu hekk mod popolari aħna. Imma hemmhekk inkun qegħdin nagħmlu 50% enfasi. Għaliex il-konsagrazzjoni ma ssirx biss bil-kliem tas-saċerdot. Imma ssir bil-kliem tas-saċerdot u bl-inżul tal-Ispirtu Santu fuq il-ħobs u l-inbit.
Fil-fatti qabel il-klim tal-konsagrazzjoni, is-saċerdot jiftaħ idejh fuq l-osti u fuq l-imbit u jitlob biex l-Ispirtu Santu jinżel fuq il-ħobs u l-imbit ħalli jsiru l-ġisem u d-dem ta' Kristu. Innutaw kif xi drabi aħna fl-ispiritualità tagħna u fit-talim tagħna ma minnix daqshekk enfasi, mhux m'emminniex, mhux mednijiex, ma menfasizzajnijiex. Illum wasal il-waqt li nenfasizzawha aktar. Isna aktar minn nenfasi fuq il-Madonna u fuq is-saċerdot. Imma insejna li daw it-tnejn fl-inkarnazzjoni u fil-konsagrazzjoni fil-Qudiesa huma frabta mal-Ispirtu Qaddis u mhux mingħajru. L-Ispirtu Santu ma jnissilx il-Ġesu mingħajr Marija. L-Ispirtu Santu ma jagħtinix il-ġisem ta' Kristu fl-Ewkaristija mingħajr is-saċerdot. Is-saċerdot ma jistax jagħtina l-ġisem ta' Kristu mingħajr l-Ispirtu Santu. Il-Madonna ma tistax tagħtina lil Ġesu mingħajr l-Ispirtu Santu. U allura għandna bżonn esistija hawnhekk diġà nibdew naslu meta nikkontemplaw ir-rabta bejn Ġesu u l-Ispirtu Santu, nibdew naslu bil-mod il-mod anke l-konklużjonijiet spiritwali. Aħna ma nistgħux nibqgħu ngħidu biss il-Madonna toħodna għand Ġesu. Jekk ngħidu hekk biss ma nkunu mhux aħna żbaljati imma maħni sħaħ f'dak li ngħidu ċertament il-Madonna toħodna għand Ġesu. Però biex inkunu korretti u ngħidu b'mod sieħija il-Madonna u l-Ispirtu Santu jew aħjar l-Ispirtu Santu u l-Madonna joħduna għand Ġesu. Ma nistax nibqa' ngħidu għall-kliem tas-saċerdot Kristu jiġi fuq l-artal. Le, għall-kliem tas-saċerdot faqda mal-Ispirtu Santu li Kristu jiġi fuq l-artal. Għandna bżonn nifhmu aktar dan ir-rowl tal-Ispirtu Qaddis eżisti. Miġrajja tal-inkarnazzjoni, mela nitalmu wkoll mhux biss ir-relazzjoni bejn l-Ispirtu u Marija. L-Ispirtu li joħloq il-ġisem ta' Ġesu fl-inkarnazzjoni u l-ġisem ta' Ġesu fl-Ewkaristija. Imma naraw ukoll illi din għandna bżonn min jarrafinna, min jalliminna, min jiftħinna jnejna għalija. U din narawha fil-figura ta' San Ġusepp. San Ġusepp l-anġu lejlu tibżax tieħu għandek il-martek Marija għax dak li tnissel fiha ġej mill-Ispirtu Santu. San Ġusepp huwa l-ewwel wieħed li jieħu din it-talima li Ġesu jiġi permezz ta' Marija u l-Ispirtu. U allura anke hawnhekk forsi jeżisti għandna bżonn hekk fid-devozzjoni tagħna li San Ġusepp irdu nħalluha tiftaħna ftit lejn it-tina ftit dawl iktar profond. Intom eżisti li intom devoti ta' San Ġusepp, jiena wieħed minnhom San Ġusepp inħobbu ħafna eżisti, nitolbu ta' spissu kuljum. Imma irridu nħallu l-esperjenza ta' Ġuseppi tiftaħna għall-għaqda li hemm bejn il-Madonna, Ġesu u l-Ispirtu Santu. Għall-ħidma bejn Marija u l-Ispirtu fit-tnissil ta' Ġesu. Għall-ħidma li hemm bejn Ġesu u l-Ispirtu. San Ġusepp kellu bżonn dan it-dawl. Il-biżat tiegħu kellhom jitilqu. E kif jaraf il-verità li l-Ispirtu qiegħed jagħti. Min-naħa l-oħra eżisti hawnhekk neħdu narfu kif l-Ispirtu Santu ma jaħdimx mingħajrna. L-Ispirtu Santu ma jaħdimx mingħajrna, għandu bżonna. Biex inissel lil Ġesu fid-dinja llum, l-Ispirtu Qaddis għandu bżonna. Alla meta ngħidu li Alla għandu bżonna differenti minna kif aħna għandna bżonn Alla. Aħna għandna bżonn Alla b'neċessità, jiġifieri ma nistgħux ma nġux bżonnu, għandna bżonnu bil-fors. Huwa bżonn ta' neċessità, bħalma int ma tistax ma tixrobx. Huwa neċessarju għalik li tixrob. Dak huwa l-mod kif aħna għandna bżonn Alla. Il-mod kif Alla għandu bżonna mhuwiex bżonn ta' neċessità imma bżonn ta' għażla. Alla li m'għandux bżonna jażel li jiġi bżonna, f'dak is-sens għandu bżonna xi għażilha għax hu jrida tkun hekk, mhux għax għandha tkun hekk, għax irida tkun hekk. Mela huwa differenti l-mod kif Alla għandu bżonna. Mela nirraġunaw ħażin u żbaljat meta ngħidu hija li m'għandu bżonn jekk irid jagħmel xi ħaġa jagħmilha, mhix vera. L-Ispirtu Santu qed ifittex persuni li jħallihom jużawh biex inissel lil Ġesu. Dal-qudiem se narawh il-qudiem. Però din importanti għaliex fl-inkarnazzjoni din narawha. Kellu bżonn il-Marija, Marija taċċetta
taċċetta l-ewwel mara li timtela fl-Ispirtu Qaddis fit-Testament il-Ġdid. Mela, l-ewwel, l-Ispirtu Santu inissel Ġesu minn Marija. It-tieni mument fejn naraw il-ħidma tal-Ispirtu Santu fil-Vanġeli frabta ma' Ġesu hija meta l-Madonna u San Ġuseppe morru jippreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Isimgħu f'San Luqa kapitlu 2, vrus 25 sa 27, naraw dan it-tieni mument li jgħidilna hekk. F'Ġerusalemm kien hemm wieħed jismu Xmun, raġel ġustu twajjeb, li kien jistenna l-faraġġ ta' Iżrael u li kellu l-Ispirtu Santu fuqu. L-Ispirtu Santu kien nebħu li ma kien se jara l-mewt qabel ma jara l-Messija tal-mulej. Mar fit-Tempju imqanqal mill-Ispirtu Santu. F'ġiex tifrus l-darbiet jissemma l-Ispirtu Qaddis fejn jidħol Xmun. Xmun jgħidilna kellu fuq l-Ispirtu, number 1. 2. L-Ispirtu Santu nebħu li ma kien se jara l-mewt qabel ma jara il-Messija. U 3. Meta l-Messija jiġi, l-Ispirtu Santu imexxih lejn il-Messija. Allura hawnhekk naraw eżistijej kif il-ħidma tal-Ispirtu Santu huwa li dejjem jiġbed in-nies lejn Kristu. Immaġinaw il-Ġesu kemm iħobbu lill-Ispirtu Santu. Ġesu jaf illi biex in-nies jersqu lejh hemm bżonn il-ħidma tal-Ispirtu. Ġesu qalilna jew għandi, ma Ġesu jaf li billi qalilna jew għandi biss aħna mhux se mmorru għandu. L-Ispirtu jrid anqalna biex aħna mmorru għand Ġesu. Hemm dil-grazzja. Ħafna drabi aħna eżistijek fit-terminoloġija tagħna mod popolari nitkellmu mill-grazzja. Nqalaw grazzja. Fil-verità, il-grazzja hija naħu l-kelma grazzja u minflok impoġġu l-Ispirtu Santu. U hemmhekk nirrealizzaw kemm aħna għandna bżonn l-Ispirtu Qaddis. Il-grazzja li nħobb l-Alla xi tfisser? L-Ispirtu Santu li nħobb l-Alla. Il-grazzja li nara fil-Ġesu xi tfisser? L-Ispirtu Santu li nara fil-Ġesu. Mela, hawnhekk għandna t-tieni relazzjoni bejn l-Ispirtu u Ġesu, bejn Ġesu u l-Ispirtu. L-Ispirtu juri minnu Ġesu. L-Ispirtu inebbaħ u jqanqal il-persuni bi Kristu. Inebbaħhom dwar Ġesu u jqanqalhom jimbutthom biex jersqu lejh. U dan eżisti anka napprezzaw, niggustaw dil-ħidma bejn l-Ispirtu u bejn Kristu. U nistaqsu anka li nafusna. Aħna xinħallu l-Ispirtu Santu jinebbaħna dwar Ġesu u jimbuttana jqanqalna biex immorru lejn Ġesu. It-tielet mument fejn naraw il-ħidma tal-Ispirtu Santu frabta ma' Ġesu eżistijej fil-Vanġeli hija dik li aħna insejħula il-mamudija ta' Ġesu li kif nafu eżistijej il-mamudija ta' Ġesu hija differenti mill-mamudija tagħna. Aħna nitamdu biex ninħelsu mid-nub tan-nies, nirċievu l-Ispirtu, nsiru parti mill-Knisja, nkunu redattivi tagħha, etc. Ġesu però ma jitammitx għax kellu dnu biex jinħeles minnu. Ġifri Ġesu laqqas ma jmur jitammet biex fih ikun hemm l-effett tal-mamudija ta' Ġwanni, ma Ġesu hemmhekk qed jidħol fit-triq li jiddu l-bnedmin kollha jaf solidarjetà faqda magħna. Però f'Ġesu dak il-mument fil-ġlejn Ġwanni l-Battista isir mument meta Ġesu fl-umanità tiegħu, mhux fid-divinità tiegħu. Fl-umanità tiegħu Ġesu jirċievi l-Ispirtu Santu. Immaġinaw dan il-mument għażiż eżistijej bejn Ġesu u bejn l-Ispirtu. Ħnaqraw is-siltiet mill-Vanġeli jekk jidaħluna f'din il-verità. Sa Mattaw kapitlu 3 minn vers 16 sa vers 17. Ġesu wara li tammet minnu fih tala mill-ilma u wara ismewwiet infetħu. Ura l-Ispirtu ta' Alla nieżel isu ħamiema u ġej għal fuqu. U mismewwiet instema' leħen jgħid danu ibni l-Aziz fih ħsibt l-għaxqa tiegħi. Sa Luqa kapitlu 3 minn vers 21 sa 22 jgħidilnek. Ġara li wara li tammet il-poplu kollu, Ġesu tammet ukoll. U waqt li kien qed jitlob ismewwiet infetħu niżel l-Ispirtu Santu u der fuqu fis-sura ta' ħamiema. U mis-sema ġie leħen jgħid inti ibni l-Aziz fik sibt l-għaxqa tiegħi. San Ġwan kapitlu 1 minn vrus 32-34 jgħidilna hekk. U Ġwanni xeta liħu qal jiena rajt l-Ispirtu niżel mis-sema bħal ħamiema u joqgħod fuqu. Ta' bil-ħaq anqas jien ma kont nafu.
Imma dak li batni nammed bl-ilma u stess qal li fuq min tara l-Ispirtu jinżel u joqgħod, dak hu li jammed bl-Ispirtu Santu. Dan rajtu bajnejja u għalhekk xett dan hu li bintalla. Hawnhekk eżistij għandna 3 rakkonti biex ngħidlek tal-mamudija ta' Ġesu, tal-inżur tal-Ispirtu Santu. Li jagħtuna perspettiva aspetti differenti. L-ewwel waħda biex ngħidu hekk kif jagħtina San Mattew hija biex ngħidu hekk isu manifestazzjoni ta' min hu dan Ġesu permezz tal-Missieru l-Ispirtu li hija mogħtija għal pubbliku. U dinha toħroġ ħafna mill-kliem li jinstema' l-leħen jgħid dan hu ibni l-Ażiż fih xitla x'qatijaj. F'San Luqa m'għandniex dan hu ibni l-Ażiż imma jgħidilna inti ibni l-Ażiż fik sibla x'qatijaj. Dil-kelma tal-Missierja indirizzata lil Ġesu. Fil-waqt li f'San Mattew il-kelma tal-Missierja indirizzata lil pubbliku mela hija turija ta' minnu Ġesu, f'San Luqa hija aktar esperjenza personali ta' Ġesu. Dina mhijiex waħda kontra l-oħra, ċertament huma tnejn flimkien. L-Evanġelisti jagħtuna perspettivi differenti tal-ħaġa. Nistgħu ngħidu hija esperjenza personali ta' Ġesu li jirċievi l-Ispirtu. Mela lek hija esperjenza personali, immaġinaw kien mument intimu għal Ġesu li qed jirċievi l-Ispirtu Qaddis. Biex ngħidu hekk Ġesu bħalissa jagħmel l-esperjenza l-Mremt il-Madonna li niżel l-Ispirtu Santu fuqha. Però għaliex din qed isseħħ f'Ġesu għalina u mhux sempliċement għalih, allura għandha il-dimensjoni pubblika. Allura hemmhekk il-Missier qed juri mhux biss il-Ġesu xi jfisser għall-Missier inti ibn Aziz imma anke il-Missier qed jgħidha lilna l-koll. Però l-qalba tagħna aħna fejn irdu nifokaw hawnhekk huwa proprju dan ir-rwol tal-Ispirtu. Dan l-Ispirtu li smewwit jinfetħu l-Evanġeli tal-jum jaqblu dwarha din u l-Ispirtu jinżel. F'San Luqa jagħmel dettal żgħar l-Ispirtu jinżel waqt li Ġesu jitlob fil-verità. Waqt li Ġesu jitlob. Kif ħa naraw tar il-qudiem it-talb u dejjem il-kondizzjoni li fiha aħna nirċievu l-Ispirtu Santu. M'hemmx esperjenza tal-Ispirtu f'min ma jitlobx. Knisja li ma titlobx mhijiex immexxija mill-Ispirtu Santu. Ibsa tgħidha. Ma fil-verità l-egoizmu il-jien tagħna li jmexxina. Ċertament li mulli qiegħda b'kollox u fil-fnena tiegħu jibqa', però ma nkunux inkunu dak li verament Alla jridna. Fejn m'hemmx talb nimblukkaw il-ħidma tal-Ispirtu. Jekk irridu tiġdid vera rridu nitolbu, jekk irridu nirċivu din il-qawwa tal-Ispirtu kif irċevija Ġesu, irridu nitolbu. Ġesu fl-umanità tiegħu kellu bżonn l-Ispirtu Santu eżisti. Għaliex Ġesu sar bniedem. Irdu nħarsu lejh li huwa bniedem daqs li kieku ma kienx Alla, u rridu nħarsu lejh li huwa Alla daqs li kieku ma kienx bniedem. Minix qed ngħid li Ġesu ma kienx bniedem u ma kienx Alla, imma biex nurikom eżistijej kif irridu nħarsu lejn Ġesu biex nenfasizza li Ġesu kien bniedem to the full u Alla to the full. U bħala bniedem kien jiddependi mill-qawwa tal-Ispirtu Santu, għalhekk Ġesu jirċievi l-Ispirtu. Imbagħad f'Ġwanni jgħidilna jiena ma kontx nafu. Ġwanni mhux ma kienx jaf minnu Ġesu. Ġesu kien jafu, kien kunġin tiegħu. X'ma kienx jaf Ġwanni? Ma kienx jaf li Ġesu huwa dak li se jiġi jammed bl-Ispirtu Santu. U s-sinjal kien li l-Ispirtu jinżel u joqgħod. Jinżel u joqgħod. Għaliex jinżel u joqgħod? Għaliex l-Ispirtu Santu fit-Testament il-Qadim eżistija kien immoti l-individwi partikolari. Il-Samsun, il-Mosè, il-David, il-Profeti, ma mhux il-pubbliku, mhux il-poplu kollu. Il-weda Alla kellha tkun li l-Ispirtu ħajjingħata lill-poplu kollu. Il-weda li għandna f'Ġeremija, il-weda li għandna f'Eżekiel, li mbagħad isseħħ f'Pentekoste. Imma din isseħħ permezz ta' dak li l-Ispirtu se jiġi u jibqa' fuqu li hu Ġesu li jammet fl-Ispirtu Santu. U f'San Luqa jammet l-Ispirtu Santu bin-nar. Allura Ġesu eżisti jirċievi l-Ispirtu mill-ewwel għandna din il-ħiel fil-mamudija ta' Ġesu. Ġesu jirċievi l-Ispirtu biex jagħti l-Ispirtu. Allura immaġinaw eżisti hekk relazzjoni sabiħa u profonda. Ġesu li jirċievi l-Ispirtu biex jagħti l-Ispirtu. Din il-missjoni tal-Knisja.
nirċievu l-Ispirtu biex nagħtu l-Ispirtu Santu. Dan li jiġri fit-talb eżistijaj. Nirċievu l-Ispirtu biex nagħtu l-Ispirtu.